L-eks kap nazzjonalista Adrian Delija kompla jiftaħ konfronti fil-miftuħ mal-kap fejn wera nuqqas taqbil mal-istant politiku li jagħmel il-ġimgħa l-oħra il-kap nazzjonalista Bernard Grech. Dan kif mar fuq it-taraġġ ta' Kastilja jippolitiċizza il-COVID-19. Waqt programm fuq l-Smash, Adrian Delija qal kif blazzjoni ta' Bernard Grech isu wera il huwa tort tal-gvern li għaw il-pandemija. Bi kliem ċar Delija ikkundanna dak li jagħmel Bernard Grech. Isu l-pandemija hija xi ħaġa li l-gvern xtaq rieda jew għamilha jew responsabbli tagħha, dik li jiena dak huwa messaġġ li I don't condone ma naqbilx miegħu. Waqt l-istess programm telespettaturi li tilef qarib tiegħu bil-COVID-19 qal li ħassu imweġġa bl-azzjoni li jagħmel Bernard Grech biex jipprova jiskorja punti politiċi. Jiena ma naqbilx għal dawk il-ġest li għamlu illi marru jitfoq fuq Kastilja. Jiena mituri minn tal-familja kif rajtek il-nervi li kien qabadni meta rajthom illi għamlu il-xemat u l-fjuri fuq Kastilja jkolli niprendi imburi jagħmlu fil-qobra. Ħaġdin fejn kollha difnuhom. Hemm kien ikun ġest, imma kif għamlu huma huwa ġest politiku. Dan isegwi l-kummenti ta' diversi persuni fuq Facebook illi stmerrew dak illi għamel il-kap tal-Oppożizzjoni il inqabad frit-tratt illi tieħed waqt dak illi għamel il-Partit Nazzjonalista.